Il-kap tas servizzi tas-sigurtà, il-kummissarju tal-Pulizija u l-kap tal-iskwadra ta' kontra l-omiċidi għandhom jiġdu fil-kawża kostituzzjonali dwar it-tapping tat-telefonati, kawża li preżenta l-avukat ta' George De Giorgio wieħed mill-akkużati dwar il-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. L-imħallef Tony Abela sema s-sottomissjonijiet wara li aċċetta t-talba tal-familja Caruana Galizia biex intervjenu fil-każ. Fis-seduti preċedenti, l-avukat Kuxkiri kien sfida lill-awtoritajiet biex jippreżentaw u jipproduċu l-interċettazzjonijiet ta' telefonati li l-prosekuzzjoni kienet referita lihom waqt il-kompilazzjoni. L-interċettazzjonijiet kienu waslu lill-Pulizija biex jarrestaw lil George De Giorgio, lil Ho Alfred u lil Vincent Muscat. L-avukat Kuxkiri għamel talba biex il-kap tas-servizzi tas-sigurtà, il-kummissarju tal-Pulizija u l-kap tal-iskwadra ta' kontra l-omiċidi jiġdu fil-kawża kostituzzjonali li ma talba ġiet mill-qwa. Il-qorti qalet li se tisma' dawn ix-xhieda f'perjodu ta' jumejn aktar tard dan ix-xahar. 3 Libjani żgħażagħ inżammu arrestati wara li tresqu l-qorti mixlijin b'serq u attentat ta' serq minn residenza fis-Swieqi. Il-każ kien seħħ għal ħabta ta' 3:15 ta' filgħodu ta' tnejn li għadda meta l-Pulizija mill-Assa ta' San Ġiljan irċivew telefonata mingħand persuna li waqt li kienet fid-dar tagħha fi Triq Żejni fis-Swieqi sema' xi ħsejjer suspettużi ġejjin minn barra u ħarġet fil-gallerija. Wieħed mill-Libjani Abdul Aziz Zamzam ta' 26 sena kien diġà tressa l-qorti f'Settembru li għadda akkużat bi stupru u kien ħarab 24 sija wara meta ngħata l-ħelsi mill-arrest. Il-prosekuzzjoni mexxija mill-ispetturi Joseph Sherry u Leroy Balzan Engerer qalet li l-mara li għamlet ir-rapport mal-Pulizija spjegat kif quddiem ir-residenza tagħha kien hemm vettura suspettuża startjata u fiha kien hemm xi persuni. Meta marru fil-post il-Pulizija sabu l-karozza għadha startjata u fiha kien hemm żewġ persuni. Il-Pulizija ċirkondaw il-karozza u ordnaw lil dawk li kienu fiha biex immedjatament joħorġu minnha. Iżda x-xufier saq blura biex jaħarbu bil-konsegwenza li ħabat ma' karozza li kienet ipparkjata. Il-Pulizija pruvaw waqfu l-karozza u jiftħu l-biba tagħha bil-konsegwenza li surġent tal-Pulizija weġġa' ħafif. Il-Pulizija wara arrestat ukoll li t-tielet persuna kif din ħarġet mir-residenza. Raġel ta' 35 sena residenti Raħal Ġdid u mwielet Londra inżamm taħt arrest preventiv wara l-ġimix li quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello li ġimgħa ilu għal ħabta tal-11 ta' filgħodu waqt li kien fi stationery fi pjazza Antoine de Paul f'Raħal Ġdid seraq 5 arloġġi. Aaron Ritchie wieġeb mhux ħati tal-akkużi miġġubin kontrih bl-avukat tiegħu Dunstan Camilleri jagħmel talba l-ħelsi mill-arrest. Il-Pulizija qalet li l-akkużat inqabad minn filmati ta' CCTV fl-inħawi u dan kien ikkonfermat ukoll mit-tatus li għandu u li kienu viżibbli fl-istess filmati. Il-qorti ċaħdet it-talba l-ħelsien u ordnat li l-akkużat jinżamm arrestat.